Il-migrazzjoni tema prinċipali li qed jiddiskutu l-mexxija Ewropej inkluż il-Prim Ministru Malti Robert Abela waqt is-Summit tal-Kunsill Ewropew li qed isir fu Brussell. Rapporti fil-medja internazzjonali qalu li l-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen batet ittra lil mexxejja fejn qaltilhom li l-Unjoni Ewropea qed taħdem biex tressaq liġijiet biex jiġu deportati aktar immigranti mill-Unjoni Ewropea. Rapporti fil-medja internazzjonali rapportaw ukoll li diskussjoni dwar dan is-suġġett kienet waħda taħraq minħabba li hemm pożizzjonijiet differenti bejn il-mexxejja Ewropej. Malta ilha timbotta biex is-suġġett ikun diskuss fora internazzjonali għal diversi snin, b'mod partikolari aktar riċenti mill-Prim Ministru Robert Abela nnifsu. Iżda dan is-suġġett spiċċa wieħed ta' sfida akbar għall-kontinent Ewropew mindu bdiet l-invażjoni Russa fl-Ukrajna fi frar tal-2022. Qabel beda dan is-summit importanti saret laqa bejn numru ta' pajjiżi Ewropej dwar l-immigrazzjoni. Fost il-mexxija li ħadu sehem f'din l-istess laqa kien hemm il-Prim Ministru Malti. Din il-laqa ġiet organizzata mill-Italja, id-Danimarka u l-Olanda u flimkien ma' Dr. Abela ħadu sehem ukoll il-mexxija tal-Awstrija, Ċipru, il-Polonja, ir-Repubblika Ċeka, il-Greċja, l-Ungerija, is-Slovakkja u l-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen. Fil-bidu tas-summit kien hemm il-President Ukren Volodymyr Zelensky li preżenta lill mexxejja Ewropej dak li deskriva bħala l-pjan biex jirbaħ lir-Russja.